li mġiddem resaq lejn Ġesu u b'karba ħirġa mill-qalb qallu mulej jekk trid tista' tfejjaqni. U Ġesu jgħid irrid kun imnaddaf. Kemm aħna kapaċi nersqu lejn il-mulej biex ifejjaqna. Inselmilkom u nistedinkom għal 168 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Karba mill-qalb ħarġet mill-imġiddem maqtuħ mis-soċjetà minħabba l-mart tiegħu, kważi kważi jgħix ta' mejjed ħaj, forsi mingħajr tama ta' fejqan u reinseriment fis-soċjetà u fil-familja. Jisma' fuq il-qawwa ta' Ġesu, jikser kull regola u joħroġ mill-komunità tiegħu u jersaq lejn Ġesu u jitolbu b'fidi kbira, b'ħerqa kbira, mulej jekk trid tista' tfejjaqni, daqs li kieku qed jgħidlu mulej tistmernix avolja jiena mġiddem, jiena rsaqt lejk isma' il-karba tal-qalb tiegħi. U Ġesu jgħid brieda qawwija, irrid kun imnaddaf. Tantu hekk li San Mark fil-Vanġelu tiegħu jgħid imqanqal mill-ħniena Ġesu resaq leħ, messu u ordna kun imnaddaf. Anki Ġesu jikser kull regola. Jersaq lejn dan il-batut li kien jgħix fil-miżerja tiegħu. Anzi, kontra kull limitu, Ġesu imqanqal mill-ħnina tremenda għal dak il-bniedem, mhux biss jersaq leħ imma jmissu anki fiżikament. Għanna ikona sabiħa tal-missjoni kollha ta' Ġesu, illi jersaq lejn il-bniedem marit u midneb, lejn il-bniedem maqtuħ minn Alla minħabba dnub, ta' Ġesu li fil-misteru tal-inkarnazzjoni tiegħu u bil-qawwa ta' salibu imqanqal minn ħliena verament jersaq lejna, imisna u jordna li nkunu imnatfin mill-mart kollu tal-ispirtu, tal-ruħ u tal-ġisem. X'ma jifraħx u ma jrodx ħajr lill-Alla dak li nġibdem li jerġa' jieħu il-ħajja. Ġesu preżenti fil-ħajja tagħna u nistgħu verament nersqu leħ bil-miżerji kollha tagħna. U b'karba ta' fidi ngħidulu mulej jekk trid tista' tfejjaqna. U Ġesu bil-qawwa ta' salibu, tal-ħniena u tal-imħabba tremenda li għandu għalina jista' jgħidilna wkoll illum. Kunu imnatfin. Imma kemm għandi kuraġġ nersaq lejn dan Ġesu li jfejjaqni. Inselmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.